Inter 2 Lazio 1. Qabel xejn merħba l-dana l-ewwel live li qiegħed nagħmel għal din is-sena ġdida 2022, nispera li ma missejtu nixdaqsek. Insomma, niġu naqra għad-dunkwe issa u nitkellmu naqra fuq dawn it-tliet punti importanti illi ġibna f'logħba diffiċli. Iżda illi bis-saħħa wkoll ta' daw it-tnejn li għandi fuq l-isfond li huma ħadd ħlief is-sur tal-Birgu Alessandro Bastoni u s-sur tal-Isla Milan Skriniar irnexxilna nġibu wara logħba kumbattuta ferm iżda logħba li bir-rispett kollu lejn il-ħbib tiegħi supporters tal-Lazio kellna nirbħu. Issa ma noqgħodux indubru mal-lewża. Jiġifieri, naħseb li l-Inter rebħu b'mod meritatissimum nista' ngħid, mhux se nsemmi xejn fit-tinħaf letteralment f'għajnihom u m'hemmx iżjed fejn iddur. Biss ikolli ngħaddi xi ftit kummenti wkoll nemmen illi l-aqwa plejer illi kellna l-lum fil-ground li għalija naħseb li għandna ntuħ il-BOV player tal-logħba jew kella l-kamra sportiva player tal-logħba u Alessandro Bastoni li l-lum kellu logħba kbira l-ħin kollu tilab il-ballon apparti dak il-gowl spettakolari li rajna ħbib tiegħi, gowl bellezza. Jiġifieri kellu sem kbir xandru l-lum fil-logħba illi kellna. Skriniar l-ewwel nistgħu ngħidu hekk li kien kellu sehem fil-gowl tal-Lazio il għaliex sew dead vrejshom kien dik nuqqas ta' komunikazzjoni bejn difensuri u l-gowler. Imma mbagħad irnexxielu jirkupra grazzi wkoll għal dak il-gowl li jagħmel dik id-daqqa ta' ras deċiżiva illi bija wkoll irbaħna il-logħba. Qed nara diġà xi ftit kummenti hawnhekk Joseph Bringacci ngħidu għall-logħba li jagħmel Gagliardini, reġa' Gagliardini li kif rajt il-line-up il-daħa jibda jiena ma llum naqbel fil-fatt ma' Joseph fejn qed jgħidilna ma taħx nifs lil Milinkovic-Savic u fil-fatt taħ vot 7. Naqbel miegħu dan il-vot ħalli ngħid 6.5 ma imteħseba naħseb li huwa riżultat tajjeb ukoll. Plejer illi wkoll kellu logħba tajba llum kien Ivan Perisic, speċjalment fl-ewwel taqsima, dejjem irid, dejjem motivat, insomma Perisic dis-sena qiegħed jagħmel staġun eċċellenti, bravo Ivan. Fuq il-logħba tal-lum u qbilt ukoll mal-bidla li jagħmel Inzaghi. Meta għala il-Lautaro u lil-Sanchez kellu logħba tajba wkoll illum. Fil-fatt tara Great Minds think alike, Ġus, għax reġa' kiteb Joseph Brinkat fuq dan il-komment fuq li għadni kemm nqajjem. Kellu logħba tajba llum kważi skurja Sanchez sapilstra koxxa li ma nafx kif irnexxielu jġib dak il-ballun. U mbagħad daħħal lil Dzeko u lit-Turku illi llum ħalli naħseb kienet mossa tajba tal-coach. Bravo Inzaghi ukoll ta' dik il-bidla. Issa bis-saħħa ta' dik ir-rebħa tal-lejla erġajna tlajna l-ewwel alla fuq issa rridu nistennew ħanaraw naqra kif ħad ispiċċa l-affari Bologna Inter illi jekk ir-regolamenti jridu jiġu interpretati għandhom ituna walkover l-ħarġu l-line-up il-Bologna jien nippretendi li jtuna rebħa ma nafu kif jaħdem il-ġudizzja sportivu fil-konfront tal-Inter. Jiġifieri mhux qed noħodha bi kbira li ser ikollna ninżlu nilagħbu għall-logħba. Jiġifieri imma ħanejdu hekk. L-ewwel eżami illi għadda nistgħu ngħidu hekk b'wiċċ il-ġid għaldaqstant bravi ragazzi. Ħarsitna issa tmur ukoll fuq il-logħba ta' nhar l-erbgħa li hija s-Superkoppa kontra l-Juventus
Issa, fuq din il-logħba x'nista' ngħid minn issa, din hija finali, se nilagħbu għal tazza u naħseb li b'daqshekk biżejjed. Jiġifieri sew aħna l-interesti u sew is-supporters tal-Juventus qed nippretendu riżultat wieħed. Ovvjament jiena nispera li nhar l-erba' nkunu qegħdin nikkummentaw l-ewwel unur staġjonali fil-fatt ukoll qed nara lil Mark Xkembri li qed jgħidli il-Superkoppa ġiet eżatt wara żewġ logħbiet kumbattuti. U naħseb nista' biex naqbel miegħu dan il-komment biss biex nitkellmu wkoll fuq l-lenti interesta irrid rebħa ġustament diri ngħidu wkoll li qegħdin nkunu ħadna tazza ma nassigurakom li mi jisser tkun logħba faċli, anzi nemmen nisser tkun logħba diffiċli immens dik ta' nar l-erba' li ġej. Ma insomma, irridu nuru nar l-erba' li aħna champions, punto stop. Ħalli ukoll inkomplu din il-mixjata naqbel mbagħad il-ħadd nilabu logħba oħra diffiċli kontra l-Atalanta. Grazzi ragazzi tar-rebħa tal-lum u naħseb li għalissa wkoll nista' nwaqqaf l-intervent tiegħi. Ovvjament il-video li jmiss issa ser ikun il-video illi ser intella nar l-erba' wara s-Superkoppa jiġifieri se tisimgħu bija l-erba' sew jekk nirbħu u sew jekk nitilfu biex jekk hawn min qed jaħseb li qed naħrab biex ma nagħmilx il-video irrid tal-ħares qatt inkun ma niflaħx, ħanejdu hekk. Jew jkolli xi problema teknika ma fejn possibbli se nidher. Jekk il-video l-ħaqtuh minn issa, ovvjament issa dan dalwaqt se jkun fuq YouTube volli tistgħu tarawh minn hemmhekk. Mill-bqija komplu segwu l-kontenut li qed intellaw fuq il-kamra sportiva se jibdew ukoll ikollna l-interventi fuq l-African Nations Cup min-naħa ta' Mark Xkembri u nhar il-ħamis li ġej jirritorna il-programm l-intervista. Għalissa nqaf hawnhekk il-lejl it-tajjeb u bħal dejjem Forza Inter. Ciao!